Il-Fondazzjoni għall-Żvillup ta' Żoni Turistiċi f'Malta se tniedi proġett biex ħaddiema mill-waste surf ikunu jistgħu jaħdmu flimkien biex żoni turistiċi f'Malta ikunu jistgħu jinżammu fl-aqwa stat possibbli. Il-Ministru għat-Turizmu Konrad Mizzi flimkien mal-Ministru għall-Ambjent José Herrera ħabbru li ntlaħaq ftehim bejn iż-żewġ ministeri biex jitnieda proġett li permezz tiegħu żoni turistiċi bħal bajjiet u pjazzett ikunu jistgħu jinżammu fi stat tajjeb għal ġid tal-qasam turistiku u dak ambjentali. Din it-tip ta' setup se tkun setup li se topera matul is-sena kollha, aħna turisti jiġu għal 12 xahar fis-sena u apparti minn hekk dan iż-żoni gawdu minnhom ukoll il-Maltin. Permezz ta' organization u management tajjeb naħseb li fit-12 xahar li ġejjin se jkun hemm a tangible improvement f'dawn l-initiatives. Madwar Malta se jkun hemm 3 gruppi ta' ħaddiema, grupp allokat għan-naħa ta' fuq, ieħor għan-naħa ċentrali u wieħed għan-naħa ta' isfel tal-pajjiż. Se jkun hemm ukoll persuna nkarigata minn dawn iż-żoni li ser tkun qiegħda taħdem jitfit mal-kunsilli lokali rispettivi fuq żoni li għandhom importanza turistika. Il-Ministru Herrera fisser kif il-ħaddiema ingħataw it-taħriġ u saret enfasi fuq l-irwol importanti li għandhom fid-dawl tal-importanza tal-industrija tat-turiżmu. Turizmu jrid li jkollok pajjiż nadif, inkella ngerxu t-turisti. Mentri aħna bħala Ministeru għall-Ambjent irridu li l-pajjiż jkollu ambjent san, mhux biss għal-ġid tat-turisti imma għal-ġid tal-Maltin u min jgħix f'Malta. Allura minna dan il-proġett pilota fis-sens illi aħna qed insostnu din il-ħidma permezz ta' ħaddiema li jiġu minn waste surf. Fl-aħħar 5 ġimgħat diġà sar xogħol f'żoni ġewwa taslima u tilajnu l-mellieħa biex is-sistema mħabbra diġà bdiet tħalli l-frott. Intant jirriżulta li fil-budget li ġej se jkun hemm aktar fondi allokati għal dawn it-tip ta' proġetti. Dan fl-istess ħin li se titwaqqaf entità ġdida bl-isem ta' Ambjent Malta bilan li tieħu ħsieb aspetti ambjentali diversi tal-pajjiż.